Papa Franġisku fl-enċiklika tiegħu id-dawl tal-fidi jagħlaq b'talba sabiħa ħafna meta jsellem il-Marija bħala il-Knisja u il-fidi. U nixtieq li nagħmluha it-talba tagħna llum. Jgħid hekk il-Papa: Ejn ja il-fidi tagħna. Iftħilna s-smieħ tagħna għall-kelma biex narfu l-leħen ta' Alla u sejħa tiegħu. Għajjem fina x-xewqa li nimxu warajh, għana ħirġin minn artna u nilqgħu l-weda tiegħu. Ejna biex inħallu imħabtu tmissna, biex inkunu nistgħu nmissuh bil-fidi. Ejna nafdaw fih bisħieħ, nemnu f'imħabtu fuq kollox fil-waqtiet ta' tribulazzjoni u s-salib, meta l-fidi tagħna tissejjaħ biex timmatura. Iżra fil-fidi tagħna lena tal-irxoxt. Fakkarna li min jemmen qatt ma waħdu. Għallina ħarsu bajnejn Ġesu biex hu jkun dawl fil-mixja tagħna u dan id-dawl tal-fidi ħajikber dejjem fina sa ma jasal dak il-jum bla tmiem li hu l-istess Kristu ibnek Sidna.